7 timijiet ta' intraprendituri u ricerkaturi irċevew total ta' 100,000 euro fir-raba edizzjoni ta' Take-Off Seed Fund Awards. Fondi blan li jgħinu lil intraprendituri u ricerkaturi irresqu l-ideat u t-teknoloġiji innovativi tagħhom eqreb lejn is-suq. Bil-Gvern jalloka dawn il-fondi għal żewġ għanijiet differenti. Għal żewġ raġunijiet. Waħda minnhom biex naraw illi dawk l-istudenti li kollhom idea tajba li tista' tikkummerċjalizza intuhom għajnuna finanzjarja biex jagħmluha, u oħra li jgħidu la proof of concept, jiġifieri jkollok kunċett illi jkun diġà ġie kummerċjalizzat u ngħinuh biex ikomplu ikabbar l-affluenza tiegħu. Kien hemm total ta' 43 sottomissjoni għas Seed Fund li minnhom ġew magħżula l-aqwa 7 mill-bord tal-aġġudikazzjoni. Numru li jiexed kemm aktar intraprendituri qed ifittxu li jibdew jew jiżviluppaw in-negozji tagħhom f'pajjiżna. Kumpaniji ta' suċċess li jimpjegaw ħaddiema lokali u jagħtu kontribut sinifikattiv lill-ekonomija Maltija. Iżda mingħajr dawn il-fondi l-intraprendituri stqarru li kienet tkun impossibbli għalihom li jibdew jew jiżviluppaw l-ideat tagħhom. ħolma pratikament issa ħanwettquha, nistgħu nimmaterjalizzaw il-proġett, ħanamlu il-website, ħanamlu l-platform, dawn affarijiet li jiswew il-flus li diffiċli meta qiegħed taħdem full time tiddedika ruħek fuq ġiex proġetti. Grazzi għal dal-fondi issa għandna riżorsi biex nistgħu nallokaw biżżejjed flus fuq il-proġett. Mingħajr dawn il-fondi kienet tkun kważi impossibbli li nieħdu x-xogħol tagħna fid-direzzjoni ta' kummerċjalizzazzjoni. Il-fondi għal riċerka jeżistu minn bnadi oħrajn, imma meta qed nitkellmu dwar il-kummerċjalizzazzjoni avolja dik tista' tkun xi ħaġa eventwali mhux immedjata. Hemmhekk għandek bżonn fondi li huma speċifiċi. Fost il-proġetti magħżula hemm dak tal-għal li se jibda jipproduċi ġelat magħmul mill-ħalib tan-nagħaġ. Bil-ħolma tiegħu tkun li permezz dawn il-fondi dan il-prodott nibdew insibuh fuq l-ixkafef tas-supermarkets. Iżda mingħajr dawn il-fondi, din l-idea kienet tibqa' biss ħolma. Tkun diffiċli bla dubju ta' xejn għax inkella jew tidħol f'loans mal-banek, jiġifieri apparti li xorta jkollok bżonn tidħol, imma meta inti jkollok dit tip ta' għajnuna, inti jkollok qisu l-ewwel sena biex tibda ssib saqajk, jiġifieri kif ngħidu bil-Malti. Imbagħad minn hemm il-qudiem tirranka. Din l-inizjattiva qed issir b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta li se tkun qed tassisti lill-intraprendituri magħżula biex iwettqu il-proġetti tagħhom. L-irwol huwa illi nipprovdu l-ewwel post fejn dak li qiegħed jaħdem fuq il-proġett jista' jiġi fih u jsib lil min jgħinu. Jiskopri jew aħjar isolvi il-problemi li jiltaqa' magħhom meta jkun qiegħed jipprova jagħmel il-proġett tiegħu realtà. U naturalment l-Università barra l-post tipprovdi wkoll il-nies, l-academics tagħha biex jagħtu dan is-servizz. Ir-rettur Vella Żid jgħid li fondi bħal Take-Off Seed Fund Award diġà bdew jipproduċu stejjer ta' suċċess u l-Università hija ħerqana biex tkompli tara n-numru ta' dawn jikber fil-futur.